بريلانت دانس كل نهار تجمع في 8:30 دايما فوق 1. Patrick Merci qab għajnżam arrestat wara li tressa l-qorti akkużat b'importazzjoni, konġura u possess aggravat ta' droga fost l-oħrajn. Ir-raġel ta' 43 sena minn ħażabbar tressa quddiem il-Maġistrat Rejx il-Montebello il-ġimgħa filgħodu. Il-validità tal-arrest ma ġietx ikkontestata mid-difiża. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispetturi Marketni Merci għaw John Lee Howard spjegat li investigazzjonijiet intensivi dwar allegata importazzjoni ta' droga waslet għal sejba ta' madwar 6 kg droga suspettata kannabis u għall-arrest ta' żewġ persuni. Wara informazzjoni li droga allegatament kienet qed tinġar fit-trailer bħala parti minn merkanzija, it-tlieta filgħodu l-pulizija segwiet l-imsemmija vettura sakemm twaffqet fl-akwati ta' ħalfar. Minn tfittxija li saret fit-trailer b'assistenza tad-Dipartiment ta' Dwana, il-pulizija sabet id-droga moħbija ġo friġġ li kienet parti mill-istess merkanzija. Ix-xufier ta' 53 sena ġie arrestat waqt li aktar tard ġie arrestat raġel ieħor ta' 43 sena li kien Patrick Merċiqa. Qudiem l-akkużi miġuba kontrih l-imputat wieġeb mhux ħati. Wara li l-qorti rat it-talba tal-prosekuzzjoni għal ħruġ ta' ordni ta' qbitu friżar, l-qorti laqgħet din it-talba. Dwar it-talba tal-ħelsien mill-arrest l-avukat tal-imputat sostna li l-provi marbuta mal-każ huma preservati filwaqt li l-imputat innifsu kkopera mal-pulizija kull fejn hemm bżonn, apparti minn hekk id-difiża ċċennat ukoll għal kondotta nadifa tal-imputat. Minħa tagħha l-prosekuzzjoni oġġezzjonat għal din it-talba u rrimarkat in-natura gravi tal-akkużi li qed jiġi mixlieb bihom l-imputat. Sostnet ukoll li dwar dan il-każ hemm probabbilta li jitresqu l-qorti persuni oħrajn. Fid-dawl ta' dan il-qorti ċaħadet it-talba tad-difiża biex bekk l-akkużat baqa' jinżamm arrestat. Lu Korsini ta' 24 sena miż-Żejtuni nata l-Helsin mill-arrest kif ġie akkużat li nqabad jiffirma flassa bidroga kokaina fuq persuntu fost oħrajn. Huwa tressaq l-qorti quddiem il-Maġistrat Rejx il-Montebello l-ġimgħa filgħodu e kif il-prosekuzzjoni spjegat li nħareġ mandant arrest fil-konfront tal-imputat wara li ma attendix għal seduta tal-qorti fuq każ separat li kellu. Kien hemm li Orsini ġie arrestat flassa taż-Żejtun fejn ir-riżulta li wara tfittxija li saritlu nstabu 0.3 grammi ta' droga suspettata kokaina fuqu. Filwaqt li wieġeb mhux ħati, id-difiża permezz tal-avukat Mittju Xwiereb sostniet l-imputat tilef bis-seduta waħda fit 13 xahar u li wkoll kellu xogħol stabbli filwaqt li lassi kollha tiegħu jinsabu Malta. Id-difiża suġġeret ukoll li tinħareġ ordni ta' supervizjoni temporanja fil-konfront ta' Orsini. Jekk fil-prosekuzzjoni m'oġġezzjonat għal din it-talba, Orsini nata l-ħelsien mill-arrest filwaqt li nħarġet ordni ta' supervizjoni fil-konfront tiegħu. Fil-waqt li ġew imposti fuq numru ta' kundizzjonijiet, huwa nata l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 800 euro u garanzija personali ta' 4000 euro.